Senjuri, nselmilkom u grazzi mill-ġdid tal-li naqattu magħna l-programm qribna ftit minuti kollox qabel nagħtu bidu għall-aħbarijiet fuq dan l-istess stazzjon ħana naraw kif inżommukom dejjem aġġornati b'dak kollu li qed jiġri madwarna dejjem b'doża politika. Illum ftit minuti kollox se nkunu qegħdin nitkellmu dwar il-qagħda finanzjarja ta' pajjiżna, speċifikament dwar l-excessive deficit procedure, ġifier il-bilanċ bejn id-dejn u l-ġid li jkun qiegħed joħloq dan l-istess pajjiż. Rajna konferenza stampa, konferenza tal-aħbarijiet, fejn minnaħa tiegħu il-Ministru Clyde Caruana, responsabbli mill-finanzi, reġa' mill-ġdid irreveda l-miri ambizzjużi li għandu dan l-istess pajjiż sabiex kemm jista' jkun nżommu l-pajjiż f'qagħda finanzjarja tajba mhux biss għall-ġenerazzjoni attwali manka għall-ġenerazzjonijiet futuri ġewwa pajjiżna. Ħanħalli f'idej Colin minnaħa tiegħu spjegazzjoni konċiża, dettaljata bħal dejjem, iżda dirett u jispjegana aktar fid-dettall dwar dawn l-istess miri ambizzjużi li għadhom kemm ġew riveduti. Insegwu. Excessive deficit procedure. Din isseħħ meta ikun hemm żbilanċ bejn id-dħul u l-infiq tal-gvern. Meta dan ikun aktar minn kemm mistenni skont ir-regoli tal-Unjoni Ewropea, il-pajjiż ikollu jagħmel it-tibdiliet meħtieġa biex jikkoreġi dan l-iżbilanċ. Apparti minn hekk, matul is-sena l-gvern ukoll jirrevjedi l-miri li jkollu fejn jidħol id-deficit. Fil-fatt, ftit ilu tħabbar li l-gvern irreveda l-mira tiegħu tad-deficit minn 3.5% tal-prodott gross domestiku għal 3.3%. Issa, li minn numri u l-perċentwali, bażikament qegħdin ngħidu li l-qagħda finanzjarja tal-gvern qed turi kemm id-deficit u d-dejn ta' pajjiżna komplew jonqsu fl-aħħar tas-sena l-oħra. Meta mbagħad nagħtu ħarsa lejn id-dejn nazzjonali, dan kien previst li sal-aħħar tas-sena li għaddiet ikun ta' 55.3%. Iżda fil-fatt dan niżel għal 47.4% tal-prodott gross domestiku. Mela dan ifisser titjib ta' 7.9% minn fuq dak illi kien previst. Id-deficit ukoll irreġistra titjib minn dak previst u niżel għal 3.7%. Dan kollu xi jfisser? Dan ifisser ħaġa waħda, illi l-gvern meta ħass il-bżonn li jagħti lill-poplu tagħ u se jibqa' jtieħ imma fl-istess waqt ħares baqa' lil mod kif imexxi l-finanzi tal-pajjiż. Ejja ħanisimgħu x'qal il-Ministru Clyde Caruana dwar dan. Minkejja li qed nagħtu sussidji li qegħdin nagħtu, minkejja minna l-ikbar tax cut fl-istorja, xorta waħda id-deficit tal-gvern qiegħed on track, anzi qed naraw propju titjib dovut għal fatt li l-gvern qed ikompli jsaħħaħ id-dħul tiegħu għal daqstant dan se jwassal sabiex dis-sena se nirrikordjaw id-deficit anqas jiġifieri aktar aħjar minn dak propju li bassart fl-aħħar budget. Dan kollu ifisser għal u aktar minn kollox investiment fin-nies. Nagħtu meta hemm bżonn u nħarsu il-ġid tal-pajjiż. Ekku, grazzi lilek Nowlin tal-ispjegazzjoni li għaddejtilna. Aħna bħal dejjem infakrukom ukoll li jekk tliftu xi programm jew ieħor programm li jinteressakom, tistgħu teħtlu fuq il-paġna ta' Facebook qribna u hemmhekk issegwu dawn l-istess filmati li nħejju għalikom minn jum għal jum. Għalissa, grazzi mill-ġdid tal-li kontu magħna, insellmilkom u nfakkarkom l-aħbarijiet minn hawn ftit minuti oħra fuq l-istess stazzjon. Għalissa, ciao ciao.